Sitwazzjoni ta' xokk ħadd ma kien qiegħed jistenni għak sostniet b'mod esklusiv ma' Net News l-ambaxxatriċi għal Malta f'Iżrael Ċiċilja Tartpirotta meta f'intervista minn Tel Aviv saħqet il ħadd ma kienet jistenna dak li seħħ matul il-jum tas-Sibt meta il-Palestinjani tal-Ħamas attakkaw l-Iżrael. Sitwazzjoni hija waħda ta' xokk u waħda ta' disbelief. Jiġifieri din kienet sitwazzjoni li ħadd ma kien qiegħed jistenna. Inti kellek terroristi mill-Ħamas minn ġo Gaza qegħdin jaqsmu ġewwa l-Iżrael. Qasmu fuq il-baħar, minn fuq l-art u anki bl-ajru. Meta ngħid l-ajru, jiġifieri dawk kienu qed jużaw paragliding. Xi ħaġa li forsi tara fil-films ta' James Bond. Matul il-jum tas-Sibt madwar 3000 żagħżugħ u żagħżugħa kienu qed jattendu għal kunċert f'nofs id-deżert wieħed minn diversi festini tradizzjonali li kien hemm fit-tmiem il-ġimgħa kunċert li spiċċa fil-mira ta' terroristi fejn miet ta' persuni spiċċaw inqatlu minn tiri ta' armi tan-nar. Dawk li bdew jiġru ħafna minnhom sparawlhom u mietu. Jgħidu li fis-South ġifieri tara ħafna karozzi maħruqin mimlijin toqob tal-bullets u għatem ħafna nies li huma nieqsa. L-ambaxxatriċi spjegati li bi preċiż diffiċli tistabbilixxi kemm effettivament hemm Maltin fl-art imqazz iżda wara li ħarġet qarrija l-istampa sabiex kull min għandu problema biex jirritorna lejn pajjiżna jagħmel kuntatt mal-ambaxxata kienu biss 7 li qalu li jinsabu f'diffikultà Tartpirotta tajt li sa tlieta filgħodu għandhom ikunu lura Malta. Jiena ma nimmaġinax li kien hawn ħafna, però kellna 7 illi qabdu mal-ambaxxata. Flimkien għamilna il-flights u tajnijom kull assistenza li kellhom bżonn. Nispera li sa kmini għada fil-ħodu daw kollha ikunu rritornaw lura Malta back to safety. Intant Net News tkellem mal-eks Ministru għall-Affarijiet Barranin Michael Frendo fejn spjega li dan l-attak jista' jitqisu jitqabbel bħala 9/11 tal-Iżrael, attakk maħsub li ħasat għal kollox lill-Iżraeljani. Dan huwa attakk ta' numru kbir ta' persuni li marru daħlu fil-territorju Iżraeljan u bdew joqtlu n-nies li m'għandhom xaqsmu xejn mal-konflitt, però bl-iktar mod ċar rridu jitterrorizzaw l-pajjiż u jibgħatu l-messaġġ li ċertu messaġġi politiċi, hemm ċertu apparti it-terrorizmu bħala arma politika. Hija situazzjoni serjissima, hija bla dubju ta' xejn il-9/11 tal-Iżrael li inħasdu li bħaġa stramba immens is-servizzi ta' sigurtà u tal-intelligenza li għandu l-Istat tal-Iżrael huma mill-aqwa fid-dinja, imma bħaġa stramba immens din ma rawiex ġejja. U insista li din mhux azzjoni mwettqa mill-Palestina sħiħa iżda mill-fazzjoni tal-Ħamas bl-indikazzjonijiet kollha s'issa juru li l-fazzjoni tal-Fatah ma kellix sem. Dan mhux stat ma stat, dawn huma din hija armata regolari illi daħlet u jiena iktar norbot dan l-avveniment ma dak li kienet jiġri u li għadu qed jiġri f'relazzjonijiet bejn l-Iżrael u l-Arabja Sawdija. Hemm min jgħid li l-Iran hija involuta, l-Iran tinnega li hija involuta, imma bla dubju l-Iran mhux qed ħares tajjeb lejn possibilità ta' ftehim bejn l-Arabja Sawdita u l-Iżrael. Intant tħassib li l-konflitt jestendi għal pajjiżi ġirien fir-reġjun huwa wieħed reali, kif għalkemm il-Libanu qed joqogħdu lura jidher li l-fazzjoni Libana tal-Hezbollah qed turi sinjali li l-konsegwenzi jafu jintensifikaw dan fost inċertezza minħabba li kapaċi jiżdiedu l-atroċitajiet u l-imwiet ta' diversi innoċenti. Irid isir kollox biex il-konflitt jieqaf u mhux jiġi estiż. Il-konflitt jieqaf u li jibdew in-negozjati, jibdew id-diskussjonijiet illi però huwa mument diffiċli u naħseb illi kif jgħidu bl-Ingliż it will get worse before it gets better. Għaliex l-Iżrael issa ma jistax joqgħod għaliha u jmur għan negozjati qabel ma juri s-saħħa tiegħu. Francesco Catania, għal Net News.